L-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa nfexxi attakka l-mozzjoni li ressaq il-Partit Laburista favur Malta bħala Patetika. Il-Partit Laburista permezz tal-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Hija ressaq mozzjoni biex nhar l-erba' l-Parlament Malti jiddiskuti mozzjoni favur Malta. U dan wara li jum qabel jiġifieri nhar it-tlieta, il-Parlament Ewropew se jiddiskuti s-saltna ta' dritt f'Malta. Fuq sejħa ta' David Casa li skontu 8 snin mill-assassinju ta' Defni Karwana Galizja, is-saltna ta' dritt f'Malta marret lura. Huwa ddeskrivija bħala backsliding bil-Malti regress. Din mhix l-ewwel darba li David Casa organizza dibattit fil-Parlament Ewropew kontra Malta. David Casa kien saħansitra ddikjara gwerra qaddisa kontra Malta. Id-dibattitu kontra Malta li jmiss ġej ftit ġranet wara l-ewwel żjara ta' Elixburg fi Brussell, li ma żjara kienet organizzata minn Casa stess. Casa issa nfex f'attakk fuq il-Partit Laburista għax il-Partit Laburista ressaq mozzjoni favur Malta.